Mela, qed niddiskutu l-Dun David Muscat ma' Dun David Muscat. Ma naf il-panel Pepe Azzopardi, Selin u Marcel Mizzi. U d-dimek fader għandek raġel negozjant wieħed minn ħafna Maltin illi qegħdin jaħdmu ħafna biex jibqgħu jġibu dejjem aktar nies minn barra minn Malta biex jaħdmu Malta. Inti din ittik fajnek, ejdlu għalfejn lilu tittejdax u wieħed minn nies li qed jagħmilha. U mbagħad ovvjament wieġbu Marcel. Mur ħares madwarek wara x'qed jiġri. X'qed jiġri? X'in il-problema? Li n-nies għandna bżonn in-nies jaħdmu l-ekonomija sejra tajjeb ġibnihom qed jaħdmu u kulħadd kuntent. X'in il-problema? Il-problema mur ara. Jekk nibqgħu sejrin hekk Malta kull roqa askarretta ħamrija mhux se jibqa'. Għadik tajba, kollhom kien bini minnu b'saħħtu jħawel u jibnu tafilli kif taħarbija dak hawn xi torok jismu. Wow, u dak tal-burdell, x'ismu? Dak kien ftaħar dak. Illi minn Baħar iċ-Ċaq sa Pembroke mitriq tax-xatt sal-baħar u anka terrapienu radam ġol-baħar sa jagħmlu, ħajkun hawn l-ikbar binja kbira la qatt ħadd tkun ikbar mill-Belt u l-Furjana f'daqqa diżew. Skyscrapers u torrijiet. U dak ħajibnihom dawk. Tet mux il-Maltejn, il-klassi tal-ħaddiema, dak il-barranin ħajibnuhom biex cheap labor, biex it-tfal ta' klassi tal-ħaddiema jibqgħu hemm taħt. U minn it-fuq jibqa' fuq. Inti tgħid li dawn qed jiġu minn barra qed nittrattawhom ta' skjavi. U mela Marcel, modern slavery din skjavi, ħajwieġbek. Ħajwieġbek. Mela, l-ewwel ħaġa l-ewwel jiena ma tħammar li wiċċi xejn li tgħidilna li aħna n-negozjanti naħdmu għall-flus. Kieku m'hawnx negozjanti m'hawnx xogħol fejn jaħdmu n-nies il-komplement tal-Maltin, number one. Number two, di ta' cheap labor. Di totalment idea żbaljata. Ħanilek ħaġa li. Ħanilek ħaġa u t-telespettaturi wkoll ta' x'ħafna nies ma jafux di. In-nies li hawn Malta jaħdmu llum daw l-eluf kbar li nsemmu, 74% minnhom mill-Ewropa ta'. Taf kemm hawn mill-Afrika jaħdmu hawn 5% biss u 19% mill-Asja. Sewwa 74% daw slave labor taħseb int qed mhux se minn pajjiżhom waħda. Tnej, Malta il-popolazzjoni qed tixjieħ. Għandna birth rate ta' 1.26 taf x'ettajt jiġifieri kullhom average 1.26 children ikolla, ġifieri koppja miż-żewġin ma jiġġenerawx ruħhom. Jonqsu. Issa. Il-biċċa xogħol għadi, ħanelek storja żgħira. Melux kontant minn San Ġwan Not u ħdejn hemm wieħed tal-ħaxix. Green Grocer, għax inti tajt lill-barunijiet u bdejt issemmi u da. Green Grocer, da, mort tixtri minn għandu, ħobb tixtri minn għandu xi kollu ħaxix Malti u għalli u kellu ġewx minn nies jaħdmu miegħu Indjani. U għatnajlu jena tal-ġerti u għalli ħanajlek senjur. Għalli l-ikbar problema l-għandi biex nsib il-nis. Għalli l-infittxom il-datnej għalli kelli nġib ġiex Indjani. Għetlu jidru jaħdmu, madaw ta' jidru jaħdmu. Għalli jaħdmu ta' għax rajtom jeni ġorru l-kaxxi. Għalli pero, għalli l-għet kelmu bil-Malti u laqqas bl-Inglis. Għalli ma d-deċidejt nissapportijom 6 xhur, għax f'6 xhur daw għadhom tfal u jitalmu. Imma xem ħażin fdi. Jekk mawx Maltin, 3% l-unemployment qiegħed. Tagħmel riklam, jirrispondu 40 ruħ. 39 minnhom mill-Indja u l-Pakistan. X'il minn ħadd inti? Mhux intom ġibtu għalih. Intom ġibtu inti semmi ħallina. Inti ħallina. Isma' inti semmejt il-ħaxix u aħna narraba. Għalhekk semmejt. Sa aħna narraba. Taf li aħna spiċċajna nitilfu. Aħna taf li l-età medja tal-bdiewa il-fuq ma' 65 sena. Naqbel ma'kom nħobba wkoll. Ara kif ġibtuna. Aħna ara kif ġibtuna. Ir-raħat tgħidlu fuq ir-raba int. Mhux ħajlek fuq ir-raba. Għastaf x'inhi torxunhom tarqa u ħallejna. Hawn full employment, hawn kulħadd qed jaħdem. Alla jbierek, sejrin tajjeb għal bżonn aktar nies jaħdmu. X'inhi l-problema? Dal-għodu stess qed nieħu t-tos bil-bajda u t-te. Wieħed in-nazzjon jgħid irridu inqasmu il-ġid aħjar. Jew l-orizzont issa nsejt li waħda kienet eżatt. Wieħed qed jgħid irridu nqasmu il-ġid aħjar. U l-ieħor qed jgħid illi m'hawnx tqassim sew. Allura l-orizzont
U n-nazzjon m'għandhomx raġun u inti għandek raġun. Jiena mhux politika. Argument, jaħasra. Argument xejn, ta' m'għandux jaqsam xejn. Ara, jiena, inti jiena wkoll niltaqa' man-nies ta' jien għax jien dak xogħli assis. Immur dar, tiġi dillhom, tgħid li fader, jien għandi 3 subien id-dar il fuq minn 30 sena. Jiena nixtieq jinġabru daw, nixtieq, ħalli jiena nsir nanna. Jidillhom bussukom naqra, ħadd ma jrid jiżżewweġ għax imsalbin. Ħanejdlek ħaġa oħra bil-full employment, jiena niftakar xkora siment. 75 xalin. Sawa? 75 cents kienet. Għax aħna biex xalin bqajna ngħidulhom ix-xieħ għax ma setax jidraħħa. Illum ġiet 4.9 € u nofs id-daqs għax imur nixtri xirja ta' 200 € jien. Mill-Lidl wara ġematejn id-dub is-saħħa tal-flus. Dik li l-ekonomija tiegħek. L-ekonomija tiegħi. Minajra ma jkunx hawn Lidl. Dik id-differenza. Għodux nsemmu l-ismijiet tal-postijiet. Però permetti. Mela, Marcel, fidejk. Issa, ukoll hawn dil-feeling li Malta xi ħaġa speċjali illi dan nies li qed nimpurtaw għax slave labor, l-ħaġa ngħidilkom, il-Ġapan, jien għandi rispett kbir l-Ġapan għax kollox perfett jagħmlu, għaddew eżatt mill-istess affarijiet li għaddejn aħna. U l-gvern tagħhom għamel bħal tagħna l-ewwel ħajr in-nisa jibdew jaħdmu. U mbagħad daħħal ix-xjuħ li rtiraw għax-xogħol. U mbagħad bdew jinkwetaw li mhux se jikkomunikaw bejniethom. U mbagħad fuq il-kultura u crime u disease. U taf spiċċaw issa qed jaħdmu fuq l-AI, artificial intelligence bħal qed nagħmlu aħna għax dik soluzzjoni oħra. Singapore, Hong Kong, daw kollha pajjiżi bħalna li għamlu suċċess u għandhom bżonn in-nies. Id-dinja kollha l-birth rate naqas. Ħalli fl-Afrika. L-Afrika? Mela tant Ma dik allura issa ħaġġib eżempju ġifieri li dik tajjeb u aħna ħażin. Le, aħna ħażin għax minħabba din l-ekonomija tagħna mara jekk tinqabad tqila it-tieni waħda tant tinfixel u tippanikja. Li ħajkollha tneħħija t-tarbija, għax ma tistax tħallas għallhom diki, mara. Okay, right. Disney. Marcel, waħda biex nikkonkludi għal samja. Waħda mill-affarijiet il-faderi illi. Duħħan. Illi titkellem Pepe. Mela, Issa fuq duħan ukoll. Duħħan. Mela, Marcel, lejt fuq duħan. Le, għax ġiet duħħan ukoll, għax aħna fuq il-gaming. U l-fajn. Mela żomm sekonda, ħa ngħidlek daqsxejn kif qed l-ekonomija Maltija. Sa da tista' tikkwotani biex impoġġi fil-kuntest. Il-fader kritika ħafna jgħid isma' l-gaming u l-finance huma l-ekonomija tax-xitani jgħid. Kollokjalment. Issa di jgħidha dan ta' da jgħidha it-tagħlim soċjali tal-papiet għax jiena m'iniex pappagal ta' xi ekonomu, jiena pappagal. Tajjeb. Tal-Flisja. Nirrepeti il-figuri li se ngħid jien. Ba, mux qed nippapagalla xejn, da huma n-National Statistics Office ta' Malta. Fi dawn m'hemmx dubju, idħolu fiċ-ċom. Mela l-ewwel ħaġa, din l-idea li Malta timxi bil-gaming u l-financial services, mhu veru xejn. Malta 36% mit-turiżmu jiġi, il-GVA, Gross Value Added, okay? Fil-financial services hemm 12,000 ruħ jaħdmu, okay? Give or take, fit-turiżmu hemm 26,000. U fil-gaming hemm 6,000. Iġifieri din l-idea li kollox fuq għaddej fuq il-gaming, tinsix ħaġa li aħna ma naqbux magħha l-GRTU, daw ħalsu tax-xinqas bis-6 sevens. Għalhekk qegħdin dak imma allura, ser. Xiġifieri il-Lidl 5% u l-ieħor il-Malti 35%. Xiġifieri di. Aftajat nirrispondi. Malaj. Andorra, Bulgaria, Czech Republic, Georgia, Gibraltar, Montenegro, Portugal, Ċipru, l-Irlanda għandhom taxxin qas minna. Corporate taxes. Ok, ġifieri jekk qed taħseb li vintajna rota għandek żball. Mela għax taqlibha l-mara jien, taqlibha inti lilek. Mela, jiena qabel ġejtaw preparajt. Ġifieri. Okay, all right.